Rridu nċaqalqu iżjed u npoġġu l-eżerċizzju bħala priorità u mhux bħala eċċezzjoni ta' darba kultant. Meta madwar 15 ilu kont mistiedna mill-Kummissjoni Ewropea, at Ewropea 2016, u attendejt għat-tnedija tal-ġimgħa Ewropea għall-Isports 2016, moħħi mar mill-ewwel fuq Malta. Il-bżonn li -il rawmu kultura sportiva u attiva huwa evidenti. Il-ġimgħa Ewropea għall-Isports hija avveniment annwali li ħedġġeċ parteċipazzjoni akbar f'attivitajiet sportivi u fiziċi fl-Europa u li għajem kuxjenza dwar il-beneficji li tkun attiva fuq bazi regolari. L-edizzjoni di sena ġabet maħħa attivitajiet tip f'bosta pajizi inkluza Malta. Niħu l-opportunità un biex najt proset l-organizzazzjoni u l-sforzi li saru biex Sport Malta kienet suċess. Kenna mishi, kenna ġiri, sfin, attivitajiet bil-rota, Fiżiċi bil-kadura, triatlon, weightlifting ta -t -tay -t -tay -e <coughs> u esibizjoni ta' ikel tajje pas saxħa. U la darba għet nsemmu l sport, b'sodisfazzjon najt li ġejt maħtura pala xedaw rapporter għannom ta' seċjalisti demokratiċi fil kumitat tal-Kultura u l-Edukazzjoni għall-approċ integrat għall-sports policy, good governance, accessibility and integrity. Ekk jismu rapport. Għawnek irrit naħdem biex l-avvenimenti sportivi internazjonali u europej, kifu ukoll is settur sportiv, b'mod ġenerali, ikunu ta' eżempju ta' integrità, ta' trasparenza u ta' governanza tajba. Sen indirizza' loopholes fil-politika prezenti tal-Unjoni Ewropea bħal ġlida kontra doping, il-match-fixing u imħatri illegali. Sen istinka biex tina' ta' promozjoni xirqa ta' attivitajiet fiziċi u sport fl-Europa li tant għanna bżon f'Malta. Dawn l-ħar snin, Malta għamlet passi ta' ġgant f'diversi oqsma u edha mal-aqwa fl-Europa f'diversi setturi importanti. Sfortunatament, ninsabu kol fit-tielet post fil-lista ta' pajjiżi Ewropej bl-aktar nies obeżi. Dawn huma statistiċi serji meta tqis l-obeżità twassal għall-mewt bikrija u għal mart U misċajta ċajta li 40% ta' tfal Maltin għandhom pizzejiet. L-attività fizika u l-isports huma importanti ħafna biex ikollna no soċjetà aktar b'saħħità. Bil-ħajja maġda ta' kuljum qegħdin insibu għaddejjem u dejjem aktar diffiċli biex insibu ħin u nieħdu ħsieb saħħitna. Ħajja f'saħħitna hija ħajja bilanċjata fejn minn barra li tuħsib ħsieb affarijiet oħrajn fil-ħajja bħal-familja, xogħol, il-finanzi, tritt e biex tiħu s saħtek. L-slogan tal-ġima tal-sports uwa Be Active. bżonn li nipromovu aktar attivitajiet sportivi fl-skajjel u nizguraw aċċess u għali għal-sport u għall attivitajiet fiziċi għannis ta' kull età u b'mod mod partikolari għal-gruppi vulnerabli fil soċjetà pat tfal u l-persuni b-dizabilita. Li toqot fuq is sufan tara l-oba futbol, ma jikkwalifikax bħala sporta. Nawgurali no kif jajt tantajp il-Malti. Is-saxħa.